Nilgħukom magħna tieni parti dan il-programm ejjew għandi qabel morna l-break tkellimna dwar il-gar, tkellimna wkoll dwar it-tifħir li għandna nagħtu lill-Alla, ringrazzjament li għandna nagħtu lill-Alla. Mbagħad bdejna nitkellmu fuq l-identità ta' Ġesù. Fadi tista' tiftħilna daqsxejn iktar fuq l-identità ta' Ġesù. Kien qed ngħidu tonaqis moment ta' pubbliċità li l-lud garru għal Ġesù għaliex kien qed jgħid minn huwa u sabuha diffiċli biex jaċċettaw minn huwa fil-verità dak li ġie mis-sema. U konna din ngħidu li speċi ta' sman kaħna fi żminijietna kien noqogħdu attenti li ma naħsbux li bit-tagħlim li ħadna ta' meta konna d-natfal dan iservina ġifieri aħna nafu l-Ġesù minnu u nibqgħu hemmhekk naħseb huwa wieħed mill-iżballi tal-insara llum il-ġurnata li waqt li jien għandek 40, 30, 50 sena ma moħħok fejn jidħol ir-reliġjon għadu taħdax. Xi kuntant aħna meta jkun hemm xi ħadd tgħidlu sa kbir imma seqsek tifel. Fuq l-aspett reliġjuż hekk aħna kbar imma snadna tfal. Għaliex ħafna minna sfortunatament waħinna emmek. U anka Madina li nixtieq inżitu għalli fi żminijietna llum il-ġurnata dwar minnu Ġesù għandna ħafna tweġibiet. Bħalissa jiena nara li issa għandna minestra. Fejn jidħol Kristu għandna minestra kawlata sħiħa. Jiġifieri għandna min Ġesù jgħid sem li huwa sempliċiment bniedem illi għex ħajja tajba ta' min jammira. Tajjeb? Imbagħad għandna minn pereżempju Ġesù għalih Ġesù, Budda, Muhammed, Konfuċju. Huma kollha l-istess hemm xi ħaġa tajba xtuħu minnhom. Kif jaraġinaw ċerti tendenzi pereżempju llum ngħidulhom in-New Age, pereżempju fi żminijietna. Dawn irid noqogħdu kollha attenti minnhom għaliex dan mhuwiex Ġesù minnu fil-verità. Kif turina l-kelma tagħha fil-verità minnu. Ġesù għalla li sar bniedem, m'għandniex realtà oħra minn ngħidu minnu Ġesù. Però dan minnu Ġesù l-identità tiegħu mhijiex sempliċement biex inkunu għamilna identità biex ngħidu hekk ta' fuq il-karta li fuq il-karta ġibnija very good Ġesù li ben talla li sar bniedem tajjeb nafa. Imma x'inhi l-konsegwenza li nemmen f'dan Ġesù? Jekk nemmen li Ġesù huwa sempliċement bniedem, allura dak li qalilna huwa tajjeb daqskemm huwa tajjeb li jgħidu kull bniedem. U li jgħidu l-bniedem huwa biss opinjoni. Li tista' tvarja minn persuna l-oħra u kull opinjoni hija tajba daqs oħra. Tajjeb mhux hekk l-opinjonijiet ivarjaw, illum naħsibha mod għadha naħsibha mod ieħor, illum ngħid ħaġa l-esperjenza tal-ħajja timmaturani, tibdinni u bitgħada ngħidha differenti dak li forsi illum naqbel miegħu. Naddi minn ċirkostanzi u għadha ngħid li ma naqbilx. Ħaġa li ma naqbilx magħha llum, naddi minn ċirkostanzi fil-ħajja u mbagħad ngħid li jiena naqbel magħha ta', allura kont ma naqbilx għaliex għaddejt minn ċirkostanza, għaddejt minn realtà, għaddejt minn sitwazzjoni, għaddejt minn esperjenza li ġelitni nibdel femti. Kemm tiġrinna din il-ħaġa? Tiġrinna ħafna drabi. Sa, bħala bnedmin di tiġrinna. Imma jekk aħna l-Ġesù ngħidu li sempliċiment bniedem, allura li qalilna nistgħu ngħid tara xi darba kont nemmen fli jgħid, però jiena għaddejt minn esperjenza u issa ma naqbilx aktar miegħu ta' naqbel ma l-esperjenza tiegħi. Il-kelma tiegħu x'jgħidu mhux rilevanti. Però jekk nemmnu li Ġesù għalla, allura ma nisawx ikollna din l-attitudni. Allura mhux biss x'nemmnu minnu Ġesù, imma kif ħanilqgħu allura mbagħad dak li għatina, dak li qed jagħtina Ġesù mhuwiex sempliċiment xi ħaġa ta' bniedem. Din hija kelma ta' Alla. U hawnhekk iżistijej nixtieq li noħduha ħafna bis-serjetà dina. Għaliex sfortunatament aħna fi żminijietna ħa ngħid għal min jemmen. Tajjeb jiġifieri mhux ħanqgħod nitkellem fuq min ma jemminx. Ma ħa ngħid għal min jemmen. Għal min jemmen nistgħu aħna naqgħu f'din id-diskrepanza, f'din l-ipokrizija, f'din l-ironija. Jiena issa mmur il-qudies il-ħadd u ngħid jiena nemmen f'Alla wieħed eċetera u nemmen li Ġesù li ben talla sar bniedem. Imma mbagħad fil-ħajja tiegħi il-kelma tiegħu lejn dik ma naqbilx ma' Ġesù ta' jien ma naqbilx ma' knisa fuq hekk, jiena ma naqbilx fuq hekk, u lejdik hemm xi ħaġa privata mela Alla ħloq tindaħalli f'dawn l-affarijiet. Iżisti jekk nemmnu minnu l-mulej Ġesù, imbagħad il-ħajja tagħna titirrifletti dak li aħna nemmnu. Dak li l-kelma li għatina ma nistawx nitfaw hekk flajru u nieħdu minna inqasqsuha u nieħu minna dak li joġobni indawwara u nawwiġa tal-mod li kollox joqgħod fiha. Iżisti aħna rridu nistmaw il-mulej għal dak li hu
U l-kelma tijaw, anke xidrabi nsibuwa jibsa u xidrabi t-wedġana, xidrabi ċeċċalinġana, xiftiti provokana, aktar mill-li nejdu smolu din il-kelma u dejti, din il-kelma mhix relevanti, tal-lu mizmini jitbidlu. Aktar mill-li nejdu, jek nejt isma, din il-kelma li hi verità, mhix opinjoni, x'qed tgħidli fil-ħajja tiegħi? Min hemm bżonn jitbiddel? Il-kelma tal-la jew jien hemm bżonn li nitbiddel? X'hemm bżonn li jikkonverti, x'i jrid jitbiddel il-kelma tal-la? Jew il-mentalità tagħna kif nirraġunaw illum hemm bżonn li jitbiddel? Għax id-drabi aħna nagħmlu bimaqlub. Ngħidu isma' aħna llum hekk nirraġunaw, minn hekk il-kelma tal-la ma taqbilx mal-mod kif nirraġunaw, il-kelma tal-la hija ħażina. Ma jekk nimmilli l-kelma tal-la, alla mhux ħażina, alla mhux żbaljata, alla jixtieq l-ikbar ġita għall-bnedmin. Mela dak li rid jitbiddel miex il-kelma, miex it-tagħlim, huwa aħna li rridu nitbidlu. Ovvjament, din hija l-mixja s-sieħa tagħna eżisti bħala bnedmin u bħala nsara. Però kelma żgħira wkoll nixtieq ngħid anke għal min ma jemmenx, forsi bħalissa nsir tajt qed issegwi u xi ħaġa li issegwi u kombinazzjoni tajt tara dan il-klipp bħalissa. Għażis hija, anke jekk inti ma temminx, jiena nistiednek eżisti Ġesu huwa persuna li min għandu, anke jekk inti ma temminx minnu fil-verità. Mina nħeġġek, inħajrek. Ipprova qra xi ħaġa int personalment, mhux biex tisma' lili u x'tisma' l-Knisja, int personalment. Aqra xi ħaġa mill-li qal Ġesu, aqra l-kliem tiegħu inti stess b'mod personali. U nħalli f'idejk biex tasal il-konklużjoni tiegħek. Fil-fatt, Father, x'inhi l-ħajja ta' dejjem li tkellem fuq Ġesu. Pratikament nibnu fuq dak li għal diġà. Ekku, Ġesu hawnhekk meta qiegħed jgħidilhom minnu, qiegħed jgħidilhom li huwa l-ħobs tal-ħajja li niżel mis-sema. U min jemmen fih u min jiekol ġismu u jixrob demmu għandu il-ħajja ta' dejjem. Issa x'inhi din il-ħajja ta' dejjem illi qiegħed jitkellem minnha il-mulej. Il-ħajja ta' dejjem naħseb l-ewwel ħaġa li tiġina f'moħħna b'mod awtomatiku hija il-ħajja ta' wara l-mewt. Illi jiena aħna maħluqin biex ngħixu għal dejjem. Però il-ħajja ta' dejjem mhix sempliċiment il-ħajja ta' wara l-mewt, għax il-ħajja ta' dejjem tibda minn issa. Amen. Tajjeb. Il-ħajja ta' dejjem li minnha jitkellem minnha Ġesu. Anke jekk imorru fil-Vanġelu ta' San Ġwan, kapitlu 17, vers 2, din hija l-ħajja ta' dejjem li jarfu lilek mis-sir u l-ibnek li jintibat. Mela, il-ħajja ta' dejjem huwa alla nifsu. Alla u l-ħajja, u alla huwa l-ħajja li ma tintem qatt. Ġesu, aktar tard fil-Vanġelu, kapitlu 14, vers 6, sejdinna jiena u t-triq, jiena l-verità, jiena u l-ħajja. Alla mhuwiex il-mewt. Alla fih nifsu huwa l-ħajja tal-bniedem. Meta fil-Ġenesi aħna nsibu lil Alla joħloq il-bniedem u jonfoħ fih in-nifs tiegħu, Alla tjonfoħ fina l-ħajja tiegħu, jiġifieri u n-nifsu. Ħajti hija jien. Mhux jien u ħajti. In-nifs tiegħi mhux xi ħaġa barra minni, in-nifs tiegħi huwa jien. Mela il-ħajja ta' dejjem, Alla u dak li hu ta' dejjem, hija Alla n-nifsu. Mela Ġesu li qed jgħidilna isma' hu se jagħtina l-ħajja ta' dejjem, xi tfisser? Li hu se jagħtina lil Alla fil-ħajja tagħna. Hu se jagħtina din l-intimità, din ir-relazzjoni profonda li aħna għandna bżonn. U hawnhekk eżisti nixtieq li aħna neħlu fil-verità, fir-realtà. Il-bniedem maħbubin tiegħi, jiena u inti ġifieri. Issa nistgħu ma naqblux fuq mit-telf ħaġa, forsi fuq asfaq affarijiet reliġjużi ma naqblux id-drabi. Però li l-bniedem fih innifsu għandu bżonn lil Alla. Iħoż din ix-xewqa għas-soprannaturali, għandu dan l-element reliġjuż. Eżisti fl-ebda soċjetà fi żminijiet, anke meta l-umanità aħna l-bnedmin pruvajna nqerduh l-element, qatt ma rnexxinna, hekk aħna f'Malta eżisti għandna l-eqdem tempji fid-dinja primittivi tas-sens divin, is-sens soprannaturali, is-sens tal-la, is-sens reliġjuż qed li trid li hemm fil-bniedem. It-tempi neolitiċi, l-ħajbuġijhom, l-imnajdra, daw it-tempi li aħna għandna, li juru
il-bniedem fih innifsu huwa esser irreliġjuż. Lill-bniedem fih innifsu hemm din ix-xewqa, is-sensis tiegħi. Aħna xi drabi din ix-xewqa l-Alla vera. Din ix-xewqa din il-ħajja ta' dejjem, xi drabi qegħdin nimmaskrawha u nindirizzawha b'mod illi ħanidu hekk mhux vera jagħtina l-ħajja. Għandikom fil-eżempji. Aħna l-bnedmin f'qalbna għandna xewqa għall-imħabba perfetta. U kemm nies jiġġerrew minn post għall-ieħor, minn ċirkustanzi għall-oħra, minn relazzjoni għall-oħra biex xewqa bit-tama li ħajsibu xi darba xi ħadd li se jirħobhom bl-iktar mod perfett. Imma din l-imħabba perfetta fejn se jsibha? Taħseb li ħassiba f'xi bniedem, iħobbok kemm iħobbok il-bniedem huwa midneb u limitat. Ix-xewqa li inti tkun maħbub mod perfett, dik hija x-xewqa għall-Alla ġewwa fik. Forsi ma tindunax li għalhekk. U allura inti dik ix-xewqa qed tipprova tindirizza u ssiba b'modi oħrajn għall-imħabba. Eżisti kemm tintaqa' ma' nies mod speċjali fl-adolexxenza, fiż-żożija tagħhom, illi jiġru jħawdu sesswalment minn relazzjoni għall-oħra u jippruvaw jimlu dak il-vojt tal-imħabba imma jispiċċaw ma jimluhx. Għaliex fil-verità dik ix-xewqa perfetta falla biss ħassiba. L-istess ħaġa eżisti fejn hija x-xewqa l-ferħ. Aħna għandna x-xewqa l-ferħ. Ġifri li ridu nkunu kuntenti, li ridu nieħdu pjaċir, ridu nkunu ferħana. U din naraw anke żisti fiż-żminijietna kemm persuni għaddejjin minn divertiment għal ieħor. Forsi llum il-ġurnata insomma bda xi esagerazzjoni li tagħmel sitt sigħat sħaħ tmien sigħat tiddiverti barra u minn filgħoddu tibqa' sejjer għax-xogħol wara lejl ta' divertiment. Din is-sens li ti tkun kuntent, ferħan, pjaċir, li nippruvaw nsibuh fid-droga, fix-xorb, fl-alkohol, fl-tisker, bla rażan, bla xeba. Meta l-ubtana jibqgħu vojta. Imma dan mhux qed jgħidilna xi ħaġa fiż-żminijietna. Aħna bżonn niżisti nirrealizzaw li din il-kilba għall-ferħ, il-kilba għall-pjaċir li bniedem għandu fl-aħħar mill-aħħar hija xewqa għall-Alla biss jista' jagħtik dan il-ferħ vera li jint qed tfittex. Ma jfissirx elementi umani offert bħal dawn ma jsux jagħmlu kuntent ta', però kuntentenza li tgħaddi. Kuntentenza li ma tibqax, kuntentenza li tħallilek il-vojt, pjaċir tal-mument u vojt li jibqa' hemmhekk u xi drabi ma naċċettawx ma nanfusna li daw l-affarijiet mhumiex jimlowna qalbna. Ma naċċettawx. Għax aħna supervi ma nibqa' niġri u nibqa' nittama u rrid dejjem iktar għax din is-sitwazzjoni. Dan bħal droga. Tibda mis-soft drugs u tmur hard drugs, bħal pornografija, tibda mis-soft pornography u tmur għal hard porn. Għaliex? Għax dejjem taħseb li xi ħaġa iktar ħadd timlilek qalbek iktar. U l-esperjenza turina li mhix vera. Din hija gidba, hija illużjoni. Eżisti, mhux qed ngħidha mkundanna ta' forsi min inqabad f'din ir-realtà f'dawn is-stili ta' ħajja, u meta qed ngħid mhux qed ngħidha mkundanna, I mean it, mhux qed ngħidha mkundanna, iktar ngħidha b'dispjaċir, b'isem il-qalb. Għaliex kemm ħaddumu naħlu l-ħajja tagħna? Kemm ħadduma dej minn dawn ir-realtajiet u qalbek tibqa' vojta? Meta Alla jrid jagħtik il-ħajja vera hu. Il-ħajja vera li Ġesu jrid jagħtik li inti ssir tafu, li inti taċċettah fil-ħajja tiegħek, li inti tħallihja ilek mill-ħama kollu li tħalt fih u tħallih jimlilek qalbek bl-imħabba, bil-paċi u bil-ferħ vera li għatina Ġesu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna. Illum għandek dan iċ-ċans. Din il-ħajja trida, din il-ħajja fejn qed tfittex anti. Temmen li din il-ħajja Ġesu jista' jagħtihielek. Aktar minn hekk Ġesu jrid jagħtihielek. U aktar minn hekk Ġesu sejjer jagħtihielek. Jekk inti iċċedi l-ħajja tiegħek, tagħtih qalbek, tagħtih dawn l-affarijiet kollha li fl-aħħar mill-aħħar ma mlewlewkx qalbek. Imma ħallug fid-dwejja ikbar, jekk intix lest tgħidlu mulej. Issa f'dan mument, jien affiċċt, jien ħawwadt, jien pruvajt inkun kuntent, imma spiċċajt kissirt. Pruvajt insib l-imħabba, però spiċċaw kisruni u kissirt l-oħrajn. Hu dawn iċ-ċirkostanzi ta' ħajti, imlini jint bl-imħabba tiegħek, naraf li jien żbaljajt jien għadnibt, għandi bżonnok ejja salvani. Huwa dan il-pass li tittamel, pass ta' umiltà. Biex tirċievi l-ħajja li Ġesu jista' jrid u sejjer jagħtik jekk int ittieħed ċans.
Fil-fatt, Fader, l-mistoqsija li ġejja hija kuntest ma' dak li għadek għamat. X'nifhmu meta fil-Vanġelu jgħidilna nkunu mal-min minn Alla. Jiġifieri m'għandniex donna l-Knisja. Ġesù f'dan il-Vanġelu jitkellem him minnhom ikun qed jikkwota il-profeta Iżajja. Iżajja him minnhom meta qed jitkellem dwar il-poplu li għadda mill-mument tal-eżilju. Tajjeb, il-poplu Ludi fit-Testament il-qadim wara li ħareġ mill-jasar tal-Eġittu, tlart imwieda, cutting a long story short, ta' il-poplu Ludi jerġa' jiżvija. U meta jerġa' jitlaq lill-Alla, isipruħu f'dak li jdulu fl-eżilju mod speċjali tal-Babilonja. Fejn iħoss li l-wedid tal-Alla kollha kemm huma spiċċaw, Alla donnu tela, Alla nħeba, Alla m'għadux preżenti fil-ħajja tiegħu. U hemmhekk il-profeti, diversi profeti, jibdew ħabbru anke li isma Alla ħajġedded il-poplu tiegħu. Illi dan iż-żmien ta' tkissir, dan iż-żmien ta' deżolazzjoni, dan iż-żmien ta' dwejja, ta' abbandun, ta' niket, għaliex kollox donnu spiċċa fil-ħajja, inkluż anke Alla, Alla jwiet li se jġedded dan il-poplu u jerġa' l-preżenza tal-Alla. Ħadd irġa' tkun f'dan il-poplu. Allura l-poplu kollu jkun mallem minn Alla. Din il-preżenza tal-Alla issa ġiet fil-persuna ta' Ġesù. Issa Alla u l-Emmanuel, Alla magħna. Amen. Ġifri l-ktib tal-Evanġelu ta' San Matteo hekk jitkellem minn Ġesù, hekk jibda l-Vanġelu ta' San Matteo u hekk jagħlaq. L-Emmanuel, Alla magħna, jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. L-istess ħaġa insibu l-profeta Iżajja li jitkellem mill-Emmanuel, no? Fil-fatti għal min jiftakar fi żmien tal-miliet ngħidwa fil-Vanġelu u dan seħ biex jisseħ il-profeta ta' Iżajja, li xejdinna. Imma Ġesù issa li qiegħed magħna u allura u li qed jgħallimna hawnhekk għandna propju dan Ġesù li qed jitkellem issa li huwa qiegħed mal-poplu Ludi bħala Alla li ġie preżenti fosthom. Però naraw li fit-tagħlim sħiħ ta' Ġesù Ġesù ha preżenti magħna u jgħallimna b'diversi modi. Jgħallimna bil-kelma tiegħu, allura preżenti magħna fil-kelma. Imma Ġesù ħa narawh li huwa preżenti magħna anke bħala l-ħobż tal-ħajja fl-Ewkaristija. Imma Ġesù nafu li huwa preżenti magħna fil-komunità nisranija, fil-Knisja. Amen. Hemm żewġ tivrus li Ġesù jagħtina fil-Vanġelu mhumiex ta' San Ġwan. Imma huma f'ta' San Matteo, meta Ġesù jgħidilna fejn tnejn jew tlieta jinġabru f'ismi jiena qiegħed hemmhekk f'nofshom. Mela r-rabta bejn Ġesù u l-komunità l-ewwel ħaġa, preżenti fil-komunità. Imma mbagħad Ġesù jgħidilna wkoll min jisma' lilkom jisma' lili. Mela Ġesù qed jgħallimna issa mhux hu waħdu maqtuħ mill-Knisja tiegħu, mill-apostli tiegħu, min jisma' lilkom qiegħed jisma' lili. Mela din l-idea li kulħadd mallem minn Alla, mela jiena nidħol f'relazzjoni ma' Ġesù b'mod personali waħdi u dik hija biżejjed naqaf hemm, dikha sbaljata. Li naqaf hemmhekk relazzjoni personali mal-mulej maqtuha mill-komunità nisranija, maqtuha mill-Knisja, dak huwa żball. Żball għaliex Alla ma jridix hekk. Ġesù nifsu jrid jibqa' jkellimna, jibqa' jgħallimna, jibqa' jmexxina permezz tal-Knisja. Issa jiena nista' nifhem eżisteri forsi uħud minnkom. Għandkom problema bil-Knisja, dik il-verità. Uħud illum għandhom diffikultà bil-Knisja, għandhom diffikultà forsi bina l-assassin, għandhom diffikultà bit-tmexxija fil-Knisja, għandhom diffikultà bil-Knisja. Għal raġuni differenti li min issejjer noqgħod nidħol fihom. Waqt li ċerti raġunijiet jistgħu jkunu ġustifikati is-sitwazzjonijiet li vera ma jkunux f'posthom. Però jeżisti jew noqogħdu attenti, ħaġa dak li jsejjer ħażin anke fil-Knisja rridu nirranġawh. Imma t-tieni ħaġa jeżisti aħna rridu nirrealizzaw li l-Knisja mhix istituzzjoni umana biss, għandha l-aspett uman tagħha ta' istituzzjoni u allura jista' jkun żball, jksiru żballi bħala ma jsiru f'kull istituzzjoni. Eżisti, kull istituzzjoni jista' jkollha diffikultajiet, kull istituzzjoni tista' tiġi managed aħjar fuq livelli differenti u l-Knisja inkwantu li għandha din ir-realtà umana, allura anke għandha dawn l-affarijiet. Però eżisti, aħna Knisja ma nistgħux nirriduċuha daqs li kienet klabb. Daqs li kieku kienet xi partit politiku, daqs li kieku kienet xi multinational, daqs li kieku kienet xi kumpanija. Il-Knisja jeżisti hija l-preżenza ħajja ta' Ġesù li fid-djufija tagħna u fid-dnubiet tagħna jibqa' magħna
u ma jitlaqniex anka fiħdan l-istess komunità tiegħu. Jina nixtieq inħeġġiġkom. Ejjew niskopru aktar il-Knisa bħala komunità. Ejjew niskopru aktar il-Knisa bħala komunità fejn Alla huwa preżenti, fejn Alla jkellimna, fejn Alla jfejjaqna, fejn Alla jaħlisna, fejn Alla jaħfrinna. Eżisti ejjew dawn il-blockage li aħna jista' jkollna, ejjew naħdmu fuq. Ma nkunux kuntenti bil-blockage u nibqgħu hemmhekk għalli x'aħna sejrin nitilfu. Minna ħal-oħra eżisti u dal moment nagħmel appell minn qalbi. Il-dawk kollha li ninkludi anke lili nifsi, li b'xi mod nirrappreżentaw uffiċjalment il-Knisja għax aħna saċerdoti, għax aħna reliġjużi, jew għax aħna ministeri anke klajċ impenjati ta' leadership, ta' tmexxija, ta' evangelizzazzjoni, ta' pożizzjonijiet fil-Knisja. Jew nagħmlu ħilitna kollha b'ħafna umiltà u b'ħafna konverżjoni. B'ħafna umiltà u b'ħafna konverżjoni li nuru l-wiġġ veru tal-Knisja lej il-poplu tagħha. Lej l-insara f'Malta, lejn il-poplu Malti. U l-wiċ veru tal-Knisja huwa l-wiċ ta' Ġesu. Huwa Ġesu li fil-ħnina tiegħu, fil-ġustizzja tiegħu, fil-mħabba tiegħu, fil-karità tiegħu, fil-verità tiegħu, fil-fejqan tiegħu, fil-ħelsin tiegħu, fil-maħfra tiegħu, irid jersaq lejn il-bniedem imweġġa midneb tal-lum. Il-wiċ vera tal-Knisja, il-faċċata tal-Knisja. Mhijiex il-faċċata tal-Knejjes tal-bini tagħna, imma huwa l-wiċċ Ażiż ta' Kristu. Jekk il-Knisja mhijiex identifikata ħaġa waħda mal-persuna Ażiża ta' Ġesu, allura bħal Ġwann il-Battista iridu ngħidu jeħtieġ niċkienu aħna ħalli jikber Ġesu fil-Knisja. Il-Knisja trid tkun trasparenti għall-persuna tal-Mulej. Il-Knisja hija bħat tazza li fiha żomm l-ilma. L-ilma huwa importanti mhux it-tazza, imma tazza hija importanti biex iżomm l-ilma, inkella ma tistax tixrob l-ilma waħdu, up, titilfu. L-ilma fit-tazza, l-ilma fil-vit li inti tista' tixrob. Imek it-tazza tant tkun sabiħa u ddekorata u għandha tpinġija u ma nafxiex. Illi meta tara t-tazza, f'dik it-tazza tintilef fiha u tinsa li kien hemm l-ilma, u tinsa li minn dik it-tazza inti tista' taqta' l-aċċ li għandek. Xi darba fil-Knisja kiġrina ta' fux aħna, illi bl-affarijiet kollha komplikajna l-affarijiet u l-affarijiet kollha li għandna neħlu mal-Knisja u ninsew li suppost hemm l-ilma ġewwa fiha li jaqtalna l-Aċlu l-Ispirtu Santu li huwa l-Missier li Ġesu Kristu. Mhux isbaħ Knisja aktar sempliċi li hija tazza trasparenti biex l-ilma taraħ u tiftakar li hemm l-ilma tarawha din ara. Hunnek għandi din it-tazza. Fija, hemm l-ilma. Kemm hi sabiħa din it-tazza sempliċi? Qed taraw l-ilma setgħu? Tafu sa fejn hawn l-ilma u m'hemmx. Kieku din it-tazza kollha kemm hija għandha tpenġija eżisti, laqas kunu tafu li għandha l-ilma. U laqas tirrealizzaw sa fejn hemm l-ilma u sa fejn m'hemmx. Issa aħna x'irridu nkunu eżisti fi żminijietna bħala Knisja. Irridu nkunu daqshekk sbieħ u kkaverjati u ma nafxiex u aċċessorji u t-tempji tagħna kif inhuma li ninsew l-ilma. Mhux aħjar inkunu ifqar, mhux aħjar inkunu iktar sempliċi, mhux aħjar ikolna nqas affarijiet imma tkun ċara li t-tazza qedem biex iżomm l-ilma u mhux biex issir decoration fiha nfisha. Il-Knisja mhux mużewta. Il-Knisja mhux biex issir dekorazzjoni skop fiha nfisha. Trid tkun trasparenti għal dan l-ilma, trid tkun trasparenti għal Ġesu, għall-kelma tiegħu, għall-ħnina tiegħu, għall-imħabba tiegħu, għat-tagħlim tiegħu. Jalla l-kol kemm aħna eżisti jgħid naħdmu biex il-Knisja fi żminijietna tkun trasparenti għal persuna Ażiża ta' Ġesu. Fadha ġiex nifhmu f'dal-Vanġelu li rajna meta Ġesu għedna jiena u l-ħobs tal-ħajja. Jiena u l-ħobs tal-ħajja, żgur li għalina aħna bħala Kattoliċi illi irsajna ta' sitt snin lejn it-qarbin il-praċett illi għandna ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija kuljum. Meta aħna morru nitqarbnu, is-saċerdot jew nqarbinna djakni u l-Ministru Straordinarju jaqba dik l-ostja konsagrata jgħidilna il-ġisem ta' Kristu. Amen. Meta Ġesu qed jgħidilna li hu l-ħobs tal-ħajja, qed jgħidilna l-ewwel ħaġa. Il-ħobs, jien nibdew minn hemmhekk. Il-ħobs x'inhu huwa? Il-ħobs huwa ikel. L-ikel x'tagħmel tieklu biex jagħti s-saħħa il-ġisem tiegħek. Sostnik. Il-ħobs fl-istess ħin huwa l-iktar ikel sempliċi.
Pero huwa l-iktar ikelli ndaħlu f'kollox ukoll, mhux speċjali aħna l-Maltin da xi ħobża biż-żejt. Tinżil lek għasel mhux speċjali l-baħar. Ċe huwa l-ħobż li huwa aċċessibbli għal kulħadd li anke l-fqir jista' jeklu. Ġifieri meta Ġesu qed jidentifika lilu nifsu ma' ikel, aktar milli jidentifika Ġesu jsir ikel għalina. Isir ikel għalina ħanitek taħt żewġ elementi. L-ogħla ħaġa l-kelma tiegħu. Il-kelma tal-la hija ħobż ukoll għalina. Il-kelma tal-la aħna nikluha bil-kelma tal-la aħna immantnu lin-nfusna. Għalhekk aħna l-quddiesa l-ewwel parti hija daqshekk importanti daqs it-qarbin għalina għaliex aħna rridu niġu mittmuha bil-qawwa tal-kelma. Tajjeb, però Ġesu l-ħobż tal-ħajja għaliex hu innifsu il-persuna għażiża tiegħu. Bil-qawwa tal-kelma tas-saċerdot u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, il-mulej jibdel dak il-ħobż li nbit f'ġismu u f'demmu biex isir ikel għalina. Ġesu daqshekk jumilja iċekken lilu nnifsu għalik u għalija eżist tiegħi. Aħna Ġesu meta sar ħobż tal-ħajja għalina, jiġifieri ma nistgħux ngħaddu mingħajru. Ma nistgħux ngħixu mingħajru. Bħal ma inti ma tistax tgħix mingħajr ikel, meta Ġesu qed jgħidlek jien il-ħobż tal-ħajja jgħidlek int ma tistax tgħaddi mingħajri. Inħeġġiġkom qabel ma nagħlqu dal-programm ejjew ma nibirdux mitqarbin, ma nibirdux mill-Ewkaristija mqazza, ejjew nifhmu x'qegħdin niċċelebraw, ejjew nifhmu min qegħdin nirċievu, mhux nitqarbnu u morru nitkellmu, mhux nitqarbnu u tmur tuża l-mowbajl, mhux nitqarbnu tinżel titħa, mhux nitqarbnu toqgħod bil-qiegħda u taqra xi ħaġa, laqas issek laqas taf x'għamilt iżisti. Dawn huma kollha realtajiet tawġieħ il-qalb mhux tad-daħ tal-biki daw. Jekk aħna nifhmu min irċevejna, ejjew fil-verità inħallu l-Ġesu jiġi għandna u jimlina bil-grazzja tiegħu, jimlina bil-ħajja tiegħu. Jimlina bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Ġesu huwa l-ħobż tal-ħajja għaliex int għandek bżonnu u għaliex hu jaf kemm għandek bżonnu irid jingħaqad miegħek b'din l-iktar mod sempliċi dan l-iktar mod umli li qiegħed hemm għal kull min lest jersaq lejh. Għasanna biex nagħlqu l-programm Father naf li għandek xi attivitajiet għall-ġranet il-ġejjin. 28 ta' wissu. Iva. Għadin naftit u mbagħad l-barka, please. Nistidnu n-nies kollha li qegħdin isseguna u nħeġġiġkom biex tiġu kif ħafna minnkom qegħdin tagħmlu ħaġa żgħira. Qegħdin iċemplu nies u jistaqsu hemm trasport m'għandna l-ebda trasport organizzat minna stess. Però kulħadd qed ngħid l-istess ħaġa, organizza inti. Mill-parroċċa li ħadd iġi minn fejn organizza minn Ivan, ġib il-ħadd ieħor miegħek. Kemm sabiħa li anke nagħtu dan is-servizz aħna lil xulxin stess eżisti. Il-laqgħa li jmiss se tkun 28 ta' wissu, 6:30 fil-għaxija, fil-Knisja ta' San Girgor tas-Sliema fejn se jkollna quddiesa b'talb għal fejqan. Il-morda kollha kullu min għaddej minn żmien ieħor fil-ħajja tiegħu, kull min jrid jesperjenza lil Ġesu fil-paċi, fil-mħabba, fejqan, maħfra li jrid jagħtina ejjew għal din il-ċelebrazzjoni. 6:30 il-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija, wara nibqgħu għaddejjin mument ta' adorazzjoni quddiem Ġesu u wara anke nibqgħu għaddejjin nitolbu bit-tqejjed tal-idejn fuq il-morda kollha preżenti li jixtiequ t-talb għal fejqan. Ejjew intom ġibu l-ħadd ieħor magħkom u l-mulej jbirikkom. Fil-waqt li ringrazzja l-Fader Hayden ta' din is-sfega hekk tan sabiħa, ringrazzja lilkom li kontu magħna nistgħu li dan il-programm qed isir ħafna ġid u nemmen li qed isir ħafna ġid sakemm nintaqgħu l-ġimgħa d-dieħla nirringrazzjakom u l-lejl tajjeb jew inkella l-għodwa tajba. Grazzi. Come into your presence, to sing a song to you, a song of praise and honor. For all the things you helped us through, you gave a life worth living.